ġewwa manna. It-temp tal-lum kemm kien sabiħ. Smajt li l-bieraħ kien hemm ħabta u t-tim favorit ħareġ rebbieħ. Għallu li x-xogħol daqshekk bis-sara li għada se jkun xi ftit darrieħ. Il-lejla hemm film li nixtieq nara u l-kelba tal-ġara daqt bil-friħ. Klim sabiħ politikament korrett, m'hemmx għalfejn jiġi ċensurat. Klim sabiħ politikament korrett, m'hemmx għalfejn jiġi ċensurat. Xi ħwejjeġ mill-iskuri imnalla bdew is-sejlijiet. Inqata' d-dawl għat-tielet darba waqt li kont qed naħmel kejkijiet. L-arajjes iġġieldu fuq ħmerija, ħdejna mtlejna krejnijiet. Il-bana doq l-innu tal-farroċċa, dis-sena kelli 5 tiġijiet. Klim sabiħ politikament korrett, m'hemmx għalfejn jiġi ċensurat. Klim sabiħ politikament korrett, m'hemmx għalfejn jiġi ċensurat.